Ġie ppubblikat ir-Rapport Nazzjonali tal-Produttività 2024, rapport annwali li għandu l-għan janalizza l-benefiċċji u l-isfidi ta' Malta fil-waqt li jipprovdi roadmap strateġika għal-futur tal-pajjiż. Iċ-chairperson tal-Bord u tal-MCESD, il-Perit David Xwireb, qal li r-rapport ippreżenta 10 rakkomandazzjonijiet li jinkludu l-investiment fl-infrastruttura, il-ħiliet tal-ħaddiema, it-trasformazzjoni ta' negozji żgħar u medji, l-innovazzjoni u l-kollaborazzjoni u żvilupp urban b'konsum tal-enerġija effiċjenti. Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali, Andy Ellul, qal li l-ekonomija Maltija baqgħet stabbli u b'saħħitha fl-aħħar snin, b'aġenziji ta' kreditu u rapporti ekonomiċi globali jiġru dan. Ir-rapport tħejja mill-ekonomista JP Fabri li qal lil TVM News li Malta qed timplementa it-Twin Transition, jiġifieri tranzizzjoni diġitali u ħadra. Jidher li għatanna numru ta' setturi li għatem il-potenzjal li għamlu qabża f'effiċenza ta' kif jtejbu l-operat tagħhom, kif ukoll fit-tip ta' investiment. U naħseb dan huwa mument opportun fejn nistgħu naraw fejn irridu nieħdu pajjiżna. Imma iktar importanti minn hekk xi jrid isir fuq livell ta' negozji, fuq livell ta' ħaddiema, fuq livell ta' ħiliet biex pajjiżna verament jasal fejn għandu jasal. Huwa spjega li fiż-żewġ oqsma il-pajjiż miexi fid-direzzjoni tajba minkejja t-titjib fit-tranzizzjoni ħadra fosthom fis-separazzjoni tal-iskart u l-kapaċità tal-enerġija rinnovabbli għad baqa' xisir. Dan qal minħabba li t-trasport għadu wieħed mill-ikbar sorsi ta' tniġġis u d-dipendenza fuq il-karozzi privati għadha problematika.